si minn ħbibek. Ħossok il-dubbi nżek matluħ, mis-soċi tagħti bib magħluq. Tanti frustrat u indannat, kif tista' l-waqt tikkonċentrat. Titqalleb sodda inti sprat, tismek li lejl ma jgħaddi qatt. Għaliex in-nas illum nasik, u l-ħsibi jibdew jaħdmu fik. Ħossok imorra bejn kulħadd, tiċċassa f'wajt fil-bejn kif taqgħod. Tistaqsja lix ma tafx għalfejn, tal-moħħ ma ġub se wasal fejn. Zura, flok pas qoddim tafatom lura. Is-sessar tmur fil-pornografija, irċili fiċċuħ għal-fantazija. U marra tibni ġo sodda vojta, tisħed ġordija ġid minn sija. Tanġel tal-moħ psikoloġija, ikomplu ġelmu dil-fernezija. Tal-moħ marit mimli infezzjoni, anka ruħ bid-depressjoni. U l-alloċi turja għad fit-ton, id-destin tijak mhuwiex fil-pot. Ħajtek fit-tmiem fossok tir-tot, tissilet kontra monstru sot. Mort għanda bibta proplu ġiet, leks li tbieħ kollu sabiex jistriħ. Sentenza ħarġa dal-waqt se tmut, daqsi ġruħra jitfawk fil-put. Selfie għal-ħajja nistaqsin, li tkun gradwar studjaj tan żmien. Tant flus li nfazza l-buk mal-art, biex xorta waħda jitfawk taħt l-art. Toppaw psikjatri jitmejlu bik, jodduk biex nuli minn dissensi. ġabbuk pal-buk bizbak mixbuk, flusek jisriqu minn ġewwa l-put u